Il-grupp Amnesty International qed jallega li gvernijiet ta' pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea huma kompliċi fit-tortura u l-abbuż ta' immigranti u refuġjati fil-Libja. Ir-rapport ta' l-Amnesty tenni li l-Unjoni Ewropea fl-impenji tagħha biex trażżan l-immigrazzjoni illegali qed tappoġġja b'mod attiv lis-sistema ta' abbuż u sfruttament ta' persuni fl-ixtut tal-Libja. Dan meta fi kliem ir-rapport, il-fondi tal-Unjoni Ewropea qegħdin jispiċċaw għand l-awtoritajiet li qegħdin jaħdmu it-tfid mal-milizzi u traffikanti tal-bnedmin. L-Unjoni Ewropea ma ħarġix stqarrija fir-rigward ta' dawn l-allegazzjonijiet. Dan meta l-Unjoni fl-aħħar xhur ipprovdiet il-bastimenti, it-taħriġ u l-fondi lill-Gwardjani tal-Kosta Libjana. L-Amnesty International akkużat lill-Gwardjani tal-Kosta Libjani bli qegħdin jaħdmu u jikkollaboraw mal-gruppi kriminali u traffikanti tan-nies li huma ħatja dwar varjetà ta' abbużi fil-konfront tal-immigranti. Qed ikun allegat ukoll li din il-kollaborazzjoni qed issir bl-arfien ta' uffiċjali tal-Unjoni Ewropea.